Inawgurat il-proġett ta' restawr tal-Knisja ta' Sarrija flimkien ma' seba' pitturi ta' Mattia Preti, restawr li twettaq grazzi għal ħidma ta' din l-art ħelwa. Wara li sar restawr lura fl-2005, fl-2010 din l-NGO ta' tbidu għal restawr ta' seba' pitturi ta' Mattia Preti b'xeni li jalludu għal perjodu tal-pesta li kienet ħakmet lil Malta fis-seklu 17, fejn fiha kienu mietu 6700 persuna, kif ukoll pittura ta' San Nikola dunur il-Gran Mastru Nikol Kottoner. Matul l-inaugurazzjoni r-rettur tal-Knisja ta' Sarrija Faderlino Spiteri saħaq illi għandna nkunu kburin li f'pajjiżna għandna din il-Knisja li mhux biss hija miżawda kollha kemm hi pitturi ta' Mattia Preti, imma Preti kien il-perit tagħha huwa stess. Huwa fakkar li r-restawr ma sarx biss fuq il-pitturi iżda anke fuq il-binja nnifisha, fost l-oħrajn bit-tibjiet u anke id-dwal li jagħtu ħajja lil din il-Knisja. Preżenti għal din l-inaugurazzjoni kien hemm l-Ambaxxatur Taljan f'Malta Fabrizio Romano kif ukoll il-Kardinal Mario Grech, flimkien mal-familja tiegħu fejn wara ċ-ċelebrazzjoni huwa tal-barka tiegħu lil dawk preżenti. Matul l-inaugurazzjoni taħt id-direzzjoni tal-Maestro Carmel Grech u l-Kardinal Mario Grech, il-kwartett klassiku Ungeriż Langswing String Quartet żewqu s-serata b'noti mill-isbaħ.